Preview. Preview. Antonella Bella Wayne Mikalla fissalmulkom għattin il-program mis-sensiela Formula Predictor fejn il-lum se kuna din niprevedu il-Grand Prix tal-Olanda. Wayne, kif aħna? Ora, ta' mux ħazin, Antonello. Nirringrazzjak tal-li invitajtni biex neġġu namlu da' program. Nittama li mura jem il-ġimma li għaddit, bil-rejs li għaddit, insomma. Eżattament, dan il-għaliex jek natu naqra ħarsa lejn is-sitwazzjoni attwali kif bħalissa, is-sitwazzjoni attwali mi feliċi xejn għalik Wayne, il-għaliex bħalissa l-iskor huwa ta' 9 b'xejn favorija. Jiġifieri din id-darba għandek ħafna xtaqdef. Mela, nibdew mill-ewwel billi bl-ewwel item tal-previżjonijiet tagħna, ovvjament l-ġimgħa l-oħra bdejt int, din il-ġimgħa nibda jien. Għal daqstant l-akbar sorpriża għal Grand Prix ta' l-Olanda. U jiena ser mmur għal Yuki Tsunoda fil-punti. Naħseb illi wara diversi delużjonijiet għal povru Yuki, naħseb li din id-darba hemm il-potenzjal illi iġib il-punti. Ovvjament il-fiduċja tal-Laurent Mekies nemmen li ser tkun qiegħda hemmhekk u din żgur tista' tgħinu biex forsi fl-aħħar jipplejsja u jerġa' jġib xi ftit punti fil-kamp tar Red Bull. Wayne, fidejk. Jiena s-sorpriża tiegħi nażel li ż-żewġ Williams jispiċċaw fil-punti. Għalkemm Albon kienet ikun frekwenti fil-punti dan l-istaġun, banda l-ora Carlos Sainz tenejt ħafna aħjar minnu dan l-istaġun, pero nemmen li Williams għandha karozza waħda mill-aħjar fil-midfield u nemmen li kapaċi ġib double points finish. Interessanti, interessanti. Mela, mill-akbar sorpriża immorru għall-akbar diżappunt. Wayne, biex ħireġ. Mela, għall-akbar diżappunt, mbagħad ħanażel tim ieħor fil-midfield, pero ħanejt li dat tim mhux se jiskorja punti li huma l-Aston Martin li fl-Ungerija kellhom performance tajba ħafna performance tal-istaġun il-5 u 7 post. Iżda dan l-istaġun rajna li l-Aston Martin mi karozza konsistenti xejn, fej fl-ispa rajnihom jispiċċaw kienu l-ar karozza fl-Ungerija u mbagħad xi ġimgħa wara kienu jikkompetu ma tal-ewwel fil-qualifying. U nemmen li l-istorja ħadd kompli hekk, jiġifieri naħseb li Zandvoort hemm ċans ibatu. Jiena min-naħa tiegħi il-previżjoni ser tkun il-Mercedes barra mill-ewwel ħamsa. Il-ħsieb tiegħi wara din il-previżjoni huwa illi din id-darba nemmen illi timijiet bħal Red Bull u bħal Ferrari nemmen illi jistgħu jagħmlu xi ħaġa aħjar mid-duo Russell Antonelli f'dina it-tellieqa. Immorru issa għall-item li jmiss min ser jieħu il-pole position u l-għażla tiegħi biex forsi itini iż-żewġ punti se tkun naqra għażla sorpriża imma se nfihimilha għaliex ukoll. Jiena ħanażel Max Verstappen.
Nemmen illi ħattilek wejn istijomx. Ejja. Mela, ħalli ngħidilkom għalfejn jiena żilt il-Max. Hemm possibilità li jkollna x-xita nhar is-Sibt u kulħadd jaf kemm il-Max kapaċi jibbrilla fix-xita u fit-trakka ta' pajjiżu. Nemmen illi Verstappen kapaċi jaħsad. Ħanejdu hekk. Mela, wejn ħajkollu jdawwar on the fly? Iva, ħajkolli id-dawar naqra il-ħsib tiegħi, però xotada mhux ħammur għal McLaren, ħammur għal Charles Leclerc minflok. Interessanti. Leclerc. X'inhi raġuni wara din il-mossa? Kwalifika tajba ħafna fl-Ungerija. Zandvoort bħala trakka għandek xi ftit tight corners ukoll fiha, però ħarir aktar high speed milli hija tal-Ungerija, però nemmen li Charles Leclerc fejn jidħol qualifying dal-istaġun kien tajjeb ħafna, jiġifieri konfidenti fih. Tajjeb wisq, mela, mill-pole position naraw min ser jispiċċa fit-tielet post. U din id-darba tibda inti wejn. Charles Leclerc ukoll. Sewwa wisq, għandek xi raġuni wara din il-manuvra? Nemmen li għalkemm kapaċi jġib il-pole position, naħseb li race pace il-Ferrari ibatu kemm xejn għadhom. Sewwa wisq. Jiena semmur għal Max Verstappen. Nemmen li il-Max minkejja kollox xorta waħda se jirnexxielu jirritorna fuq il-podju f'pajjiżu u nemmen li jista' jiġi t-tielet post. Mit-tielet post naraw min ser jispiċċa fit-tieni post. U l-għażla ser tkun fidejja bit-tama illi ma nkunx waqajt għal xi mossa trappola din id-darba ħammur għal Oscar Piastri. Nemmen illi Oscar kapaċi iġib it-tieni post, imma wkoll forsi jista' jkun hemm ħadd ieħor illi jista' joħodlu t-tiġrija. Wejn? Mela, mbagħad jiena għat-tieni post nażel il-Lando, nemmen li ħajkun l-aqwa sewwi tal-McLaren ġewwa Zandvoort, nemmen li kien kollu forma tajba dal-aħħar, però xi ħaġa tgħidli li Verstappen ħajirkupra dal-weekend. Mela, għaldaqstant min ser jirbaħ il-Grand Prix tal-Olanda? Mela, wejn? Jiena l-Max Verstappen għażilt. Sewwa wisq, Valtteri inti ser tmur għal rebħa home. Nemmen li xi ħaġa tgħidli li Verstappen ħajirbaħ f'daru. Dal-weekend hemm ċans ta' xita u ilna ma narawh fuq il-podju, ġifieri naħseb wasal iż-żmien jien. Jiena konfidenti li se jkollna ripetizzjoni tas-sena d-dieħla għal daqstant ir-rebbieħ tal-Grand Prix tal-Olanda fil-fema tiegħi ser ikun Lando Norris. Jiena għandi fiduċja fit-tim tiegħi, għandi fiduċja fil-karozzi tiegħi u jiena konvint illi din id-darba ser nerġgħu nisimgħu God Save the King u ovvjament inkun qed nieħu pjaċir wara t-tellieqa illi nara l-McLaren terġa' tagħmel doppjetta oħra. Mela, qabel ma nitilqu, nfakkarkom li dan il-programm dal-waqt se jkun fuq il-YouTube channel, daqstant tinsewx tafsu like u subscribe fuq il-YouTube channel ħalli ma tkun qed titilfu xejn mill-kontenut illi aħna qegħdin ukoll noħorġu. L-appuntament tagħna magħkom se jkun nhar it-tnejn li ġej bil-programm Botta u Risposta. Ovvjament imbagħad Formula Predictor jirritorna l-ġimgħa d-dieħla qabel il-Grand Prix tal-Italja bil-riżultati joħorġu it-tlieta. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela u Wayne Mikallef intukom il-kumplament tal-serata tajba. U doħsieb